Pizzi pizzi kanna, Dolores ta' Sant'Anna, Sant'Anna tal-Morina tal-Biċċa Pellegrina, Marif tal-Fidda, Bandira tal-Ħarir, Noli, Kannoli, Sara, Addi, Si. Kemm konna nilabu xorti meta konna tfal? Pizzi pizzi kanna, Noli, Ħarba, ċama ċama, Pulizija u ħallelin, il-passju. Disa kaxxi mħażin mal-art, numru f'kull kaxxa. Nixrtu ġebla fil-kaxxi u naqbżu fihom, daqqa fuq siq waħda, daqqa fuq żewġ saqajn. Aħna u ġejjin lura ma ninsewx niġbru l-ġebla għax ikollna nerġgħu nibdew mill-bidu. Ir-regoli tal-passju kulħadd jafhom. Imma mhux kulħadd jaf li dawk id-disa taqsimiet jirrappreżentaw lil-mara u d-disa xhur ta' tqala. Fil-fatt il-numru 9 inqeduh fuq disin ġej attont, disin mżaqqaq. Ma ninsewx ukoll li dik it-tifla li rnexxielha ddur id-dawra kollha mingħajr żball tħoss kaxxa tal-għażla tagħha u tfal ma jistgħux jirsu fuqha. U din tissejjaħ il-bejli. Naturalment għat-tfal mhux bil-forsi jkunu jafu x'inhija t-tifsira tal-passju, għalihom il-passju logħba. Logħba ħelwa. Logħba li jqattaw tul ta' żmien, jilagħbu, jaqbżu u jifirħu. Żmien ħelu kif għaddejt. Zigużajk jgħid fil-5 edizzjoni tiegħu naħseb li jagħmlu festival daqshekk ta' suċċess huwa l-fatt li joffri lit-tfal u żgħażagħ pjattaforma fejn jaraw xogħol ta' suċċess internazzjonali, imma kif ukoll xogħol ġdid li jkun qed isir apposta għall-festival, xogħol Malti minn artisti professjonali Malti. Hija atmosfera naħseb ta' ċelebrazzjoni fejn it-tfal u żgħażagħ jiltaqgħu għal dik il-ġimgħa flimkien fejn jiċċelebraw l-arti u d-diversità. Naħseb din is-sena wkoll li tagħmlu daqshekk interessanti il-festival huwa li flimkien ma' CHOGM Malta, it-Task Force, qed nagħmlu kollaborazzjoni fejn inġibu artisti madwar id-dinja letteralment. Għandna artisti mill-Kanada, mill-Awstralja, fost oħrajn fejn ħajnaqdu ma' tfal u żgħażagħ f'ċelebrazzjoni ta' arti. Għal dawn l-aħħar snin li kien għamel tant interessanti il-festival huwa li kull sena jikkummissjona ammont sostanzjali ta' xogħlijiet ġodda. U ħassejna li din is-sena fil-5 sena tiegħu nistgħu nippreżentaw dawn ix-xogħlijiet li ttellgħu fis-snin ta' qabel lil numru ta' delegati internazzjonali, nies li il-professjoni tagħhom hija li jaqbdu u jagħmlu dawn ix-xogħlijiet u jesportawhom barra l-pajjiż u jagħmlu touring bihom. Għandna madwar 11 il-biċċa xogħol Maltija li ħad tiġi ppreżentata apposta din is-sena li dawn il-15 delegat biex il-possibilità hija li jiġu ppreżentati barra l-pajjiż u jibqgħu jittellgħu għalhekk fis-snin li ġejjin. But it wasn't me, sir. One day out of trouble. One day is all I'm asking for, Julian. How hard's that? But no. You have to get into trouble on the first day of school, of course. No, hang on. You weren't even in school yet. On a bus, Julian, huh? L-ewwel verżjoni ta' din il-produzzjoni saret 3 snin ilu f'Zigużajk. Il-verżjoni oriġinali kienet bil-Malti, kien jisimha l-ħajja xejn cool ta' teenager jismu Julian. Għal din id-darba ix-xogħol ġie tradott bl-Ingliż, issa il-produzzjoni jisimha The Not So Cool Life of a Teenager Called Julian. Il-feedback li kellna kien tajjeb ħafna, tantu hekk illi dik is-sena stess ta' xhur wara konna rġajna tellajnija għal skejjel oħrajn illi ma kinux raw l-ewwel darba. U minn dakinhar ġifieri x-xogħol anke mar barra minn Malta, iktar
dis-sena ħajsir għawdex ukoll. Allura il-feedback kien tajjeb ħafna, speċjalment mingħand l-udjenza żagħżugħa li fl-aħħar tal-ġurnata kienet immirata lejhom. Justin Arshaw's quest is tough, almost impossible. Qabel dan id-dram dejjem ktibt xogħol teatrali għall-adulti. U ikolli ngħid kienet xi ħaġa affaxxinanti għax jiena anke fix-xogħol tiegħi ta' kuljum naħdem ma' ġuventur u tfajlit ta' dileta. Allura kien mod tajjeb biex nuża l-esperjenzi tiegħi naħdem magħhom minn dak li jiena speċi ta' nara fuq ix-xogħol tiegħi. Però apparti minn hekk jiena ħassejt ukoll li kien hemm ħafna temi illi teenagers ta' 13, 14, 15 sena li dak iż-żmien għax ovvjament l-affarijiet inbidlu ħafna minn dakinhar law, ma kienx hawn biżejjed opportunitajiet fit-teatru biex nitkellmu fuqhom u meta żigużajk avviċinawni biex nikkollaboraw fuq ovvjament ħtaft opportunità. Defeating Lord Chaos and returning the vial of truth and peace requires physical and mental stamina, courage, determination. Din il-produzzjoni se tkun parti minn dik li qed issejħ il-showcase. Il-showcase bażikament hija parti mill-festival sejħ ta' Zigozajk fejn qatt ta' diretturi artistiċi minn madwar id-dinja ser jiġu Malta biex jaraw xogħol u ovvjament jekk jintoġob xi ħaġa ikun hemm opportunità ta' esportazzjoni. Naħseb għal kull artist din hija importanti ħafna x'inti ovvjament meta qed tieħu xogħolok barra minn Malta ħadd iltaqa' ma' nies oħrajn, ħadd tkun tista' taqsam ix-xogħol tiegħek ma' nies li qed jagħmlu l-istess ħaġa però band oħra. U naħseb għalina l-Maltin meta tqis li aħna gżira li ma missu mal-ebda pajjiż ieħor huwa iktar importanti biex ma ninalqux fuq il-pajjiż żgħar tagħna biex inkunu nafu x'qed jiġri band oħra. The path to the reign of chaos is dangerous and is separated from the kingdom of Clemens by a thick dark forest full of obstacles which Justin needs to overcome. Dil-produzzjoni ser tittella fi 17 ta' Novembru, ser tittella darbtej fl-istess ġurnata, waħda mill-rappreżentazzjonijiet hija fit-3 ta' Orlof Sinar, l-oħra fis-7, u ser tittella ġewwa City Theatre li qiegħed South Street jew Bakery Street insomma il-Belt Valletta skont ma fejn tidħol. This year will be tough. Big exams coming up this year, important decisions ahead of you. Do you really want to look back on this time and regret the decisions you've taken?
Nancy hija l-istorja ta' tifla ta' xi 9 snin illi bħal ħafna tfal u kbar qed tagħmel il-vjaġġ perikolus biex issib ħajja aħjar. Hija dik li aħna qed insejħu l-immigrant irregolari. Qiegħda fuq dajsa, imwewra, imbeżża, ħoss il-bart, fid-dlam, weħida. U biex issib ftit soljef, biex taħrab ftit mill-biżat tagħha, tiftakar fl-istejjer fil-ħrejjef li kienet tgħidilha omma. U permezz dawn il-ħrejjef tieħu kuraġġ u titgħallem lezzjonijiet dwar għan-nifisha, inklużi il-fatt li temmen fiha nnifisha. Dawn l-istejjer folkloristiċi Afrikani huma stejjer ġenwini, huma ġejjin mill-kultura Ashanti, mill dak li hija llum il-Ghana moderna, u għandhom storja ta' mijiet ta' snin. Li għandhom hija li huma umoristiċi, fejn din il-brimba imqarba teleb perikli ħafna kbar bħal il-jun, il-tigra, is-serb fil-ġungla. U allura għaliex kemm għax hija mqarba imma nkax tuża moħħha tagħti lezzjonijiet lil kull min qed jara. Sa ssir bit-19 ta' Novembru, il-ħamis, sal-ħadd 22 ta' Novembru. Meta saret l-ewwel darba li kien waqt festival ta' teatru għaż-żgħażagħ, ġew jarawha mhux biss tfal imma anke l-ġenituri u l-kbar li interessathom għax fiha kif qed ngħid, fiha kemm l-element ta' ġenwinità li huwa folklor Afrikan imma anke l-umorizmu. Sense 5 hija site-specific walk-through performance li ser issir ġewwa d-dar ta' Splendid fi State Street il-Belt. Ser nieħdu lill-udjenza tagħna f'5 tikmamar ġewwa dar, kull kamra għandha sens differenti u kull kamra hija interattiva għat-tfal. Għal dan il-proġett kellna kollaborazzjoni ma' Sfin Malta li għalina kien ferm importanti għaliex meta taħdem ma' kumpanija titgħallem tadatta għal bżonnijiet ta' kull persuna. Kellna 5 żeffina li ħdimna u vera morna tajjeb magħhom, issa naraw il-proġett finali. Għażilna li naħdmu ġewwa Splendid għax hija dar ferm sabiħa u antika fil-belt, għandha ħafna storja warajha. Iddeċidejna għalna minn Jannar ngħidu li nixtiequ nagħmlu dan il-proġett f'dan il-post. U ħatkun ferm interessanti għall-udjenza li ħadd tiġi u timxi f'daw il-kmamar. Sense 5 ser tkun qiegħda tintwera fi Splendid mis-16 sa 22 ta' Novembru għall Festival ta' Żiggużajk. ċumpa Bum huwa wieħed mill-proġetti għal Żiggużajk miegħi li hemm. Ma nafx għalfejn it-titlu ċumpa Bum qed ifakkarni fil-ħsejjes b'xi mod. Għandek raġun. Spjega li hemm. Dan huwa proġett li jesplora il-ħsejjes, speċjalment l-onomatopeja. Ġifieri dawk il-ħsejjes illi jimitaw ħsejjes li jsiru fid-dinja madwarna. Li naħseb li l-Malti huwa għandu xi ħaġa li fih ħafna minn dawn it-tip. Eżatt, hemm ħafna pereżempju verbi kwadrilitteri, imma mbagħad ukoll hemm ħsejjes oħra li se nisploraw flimkien. Kif titrasportaw dan il-ħsieb mingħajr ma noqogħdu nsemmu l-kelma onomatopeja u kwadrilitteri mat-tfal? Ekku, eżatt. Li se nagħmlu mat-tfal huwa li nesploraw da kollu mingħajr ma nużaw dan il-kliem tqile, pereżempju fix-xitwa. Jekk inkunu ma nifilħux, u dawk ngħidulhom. Sejjes. Eżatt, għandna qaċċu u aħħaħ pereżempju sewwa. Jekk toqgħod bravu rej illum, hawnhekk. ċabtuli. Eżatt, għandna ċabċab sewwa. Issa ħarestit madwarek. Tista' timmaġina xi ħaġa nużaw ċaqċaq. Tajjeb, ġisimna ġieli nċaqċquh wara
xi ġurnata tajjeb. Xi ħaġa li ċċaqċaq hawnhekk. Xi ħaġa li ċaqċaq naħseb il-palma b'xi mod fir-riħ. Okay. Mela, l-palma. Issa, aħseb ftit, il-palma, x'toma jista' jkollha? Toma? Toma ta' coconut. Okay, u ħanerġgħu naqbdu l-coconut issa. L-coconut x'tista' tassoċja miegħu? Jiena għax naf x'jużaw il-coconut maqsuma minn nofs jagħmlu l-ħosta żdiemen. Sewwa. Ej ngħidu tek forsi? Tek. Tika ta' żdiemen. Tajjeb. Insomma, allura da se jkun il-proċess biex nesploraw dawn il-ħsejjes u mhux biss ħsejjes stabbiliti, imma anki ħsejjes illi jistgħu joħorġu bihom it-tfal, ġifieri jisna ħanippruvaw ukoll sa ċertu punt nivvintaw il-ħsejjes biex inġebdu ftit l-immaġinazzjoni. Pereżempju, aħna ġibnilek xi ħaġa llum tal-li għad bravu, sewwa, għandna ħelwa, rajt. Grazzi. Tajjeb, issa, kieku kellek timmaġina ħoss għal din il-ħelwa? Ta' xwixa. Vera, għandna ħaxwex tal-karta, eżatt. Tmeċli. Meċla, eżatt, daw kollha ħsejjes illi nistgħu nassoċjaw ma' elementi differenti u allura anki matul il-proċess se nibdew minn ħsejjes illi nagħmlu bil-ġisem tagħna, ħsejjes illi jagħmlu elementi oħra madwarna, l-ilma pereżempju għandek baqbaq, ċaf, daw il-ħsejjes, b'istrumenti bħal manna hawnhekk, paq, miq, ċek. U nesploraw dal-ħsejjes u se naħdmu wkoll anki fuq it-tlaqqih ta' sensi differenti. Il-ħoss huwa wieħed mis-sensi tagħna u għalhekk se naħdmu biex permezz ta' sensi differenti nlaqqawhom flimkien u nesploraw fih. L-uniku għodda li għandek bżonn ċertament barra ġifieri daw il-props differenti li għandek però hija l-immaġinazzjoni. U naħseb l-immaġinazzjoni tat-tfal donnu ikolla dak l-element fejn ma jkunx hemm ħitan madwara jistgħu jimmaġinaw vera li jridu jmorru fejn jridu li għadhom l-affarijiet. Eżatt. Naħseb fit-tfal dan jista' jkun proċess li huma mhux qed tgħidilhom isma' qed nitalmu, però billi qed jieħdu pjaċir qegħdin fil-verità jesperimentaw u jagħmlu affarijiet differenti u finalment jitalmu wkoll. Ekku, t-tfal diġà għandhom din il-ħażna biex ngħidu hekk u dik se nikkapitalizzaw fuqha u fl-istess waqt it-tfal qishom se jmexxuna fis-sens illi se nimxu mal-pass tagħhom. U allura se naraw huma biex ħajoħorġu mingħajr ma nimponu xejn, se nħalluhom jimirħu kemm jifilħu. Fil-fatt se naħdmu ma' tfal ta' bejn 4 u 6 snin, pjuttost żgħar imma tiskanta biex joħorġu. U l-lingwi nassumi mhumiex relatati biss mal-Malti, ma' Malti, Ingliż, tużaw lingwi differenti. Se nużaw primarjament il-Malti. Dal-proġett qiegħed jiġi organizzat biex ngħidu hekk fih dan Ziguzajk minn Kul li hija din l-entità illi naħdmu primarjament bil-Malti għax għandna ħafna qalbna din il-lingwa, imma mhux se neskludu lingwi oħra, fis-sens li anki jekk ikun hawn tfal jitkellmu b'lingwi differenti, dak għalina se tkun xi ħaġa iktar u iktar interessanti għax naraw pereżempju ġieli jkun hawn dawn it-tabelli fuq qattus kif jagħmel il-mjaw b'lingwi differenti. Allura tkun iktar interessanti fil-verità jekk ikollna tfal li jitkellmu b'lingwi differenti. Il-konnessjoni ma' kreattiv. Sewwa, ċumpaq-bum ukoll qegħdin noħduh fl-iskejjel permezz ta' Kreattiv li huwa l-fond fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti illi jagħti fondi biex isiru proġetti fl-iskejjel u se nkunu qed naħdmu mal-iskola primarja tan-Naxxar fil-fatt sessjonijiet differenti ta' darba fil-ġimgħa fejn pass pass se nibdew nesploraw il-ħsejjes, pereżempju se nibdew bil-ħsejjes tal-annimali, mbagħad il-ħsejjes mill-ġisem tagħna u flimkien nibnu ftit dan ir-repertorju ta' ħsejjes kemm stabbiliti, ġifieri kif qed ngħidu pereżempju ħanerġa' nuża kelma ftit teknika l-verbi onomatopejċi, imma anke ħsejjes illi joħorġu bihom huma mbagħad. Proset, kont bravu biżejjed nista' noħodha l-ħelwa issa? Iva, mela, proset. U nċabtulek ukoll. Nawguralek ħafna u ħafna ħsejjes. Grazzi.
Oj, det måste ha varit jättedyrt, eller? Jag tänker inte på det. Jag är lite uppmuntrad bara för att jag var så duktig. Hon är söt. Det är min syster. You seem weak lately. What's wrong? Everything's fine. Everything's fine. You sure? Yes. I don't think everything's fine. I think you have a problem. Hörru, vad gör du? Om du berättar för någon om det här så berättar jag för mamma och pappa om dina äckliga dikter att du är kär i Jakob. Can we go to a room, please? Du låtsas typ att det här är den du är kär i. Vad gör ni? Äter tomater, Ska du ha den eller? Stella, du är så jävla dum i huvudet. Jag kommer aldrig hjälpa dig igen. Du förstör för mig, Stella. Fattar du det? En uppsikt till mig. Ta av dig den. It's gonna be all right, huh? Men sluta, vad gör du? Żmien ħelu kif għaddejtli, żmien ta' meta kont bl-ħtija. It-tifkira biss ħallejtli biex il-ejra nħossa lik. Int ma terġa' żjed għalija u sal-mewt indum nibkik.